li tissemma xjajdu n-nies. Faċċendi ma tamilx, li ftwieqi ma taħsilx, il-ħin li taħli bissu għal-quddis. Taħċensa kemm swidilha l-ġiżirana, li nixtrat it-TV tal-kulur. Tafhom kollha l-ġrajiet, taf sew l-aħbarijiet, taf fejn ifittxu żgħażagħ għan-namur. Malkux wara l-persjana, tkun fuq tal-aċizzuntir. Tajt fuq dik qasqas fuq l-oħra, u taf kif li ħsab kunċett pulzir. Taf kif tona fit-taġdida, taf is-sema tal-ħitan. Fuq kulħadd u taf fuq kollox, sar taf fejn ħalla kaptura ix-xitan. Jafa kulħadd il-mari Iz-Zekzieka, teda kun taf fuq in-nies. Xejn ħażina Iz-Zekzieka, għax laqwa li tmur il-quddis. Marija Iz-Zekzieka, tilma islaleb ta' kulħadd. Kollox, kulħadd intaf titkaża, ir-raġun tagħha u t-torma jkollha qatt. Marwit li daqs taħmar dejjem tissemma, attenta li ma jmur jaqsilha xejn, biex wara nofsinhar x'in tiġi l-ġara dar, tkun tista' maħħad tasqa' xi kelmtejn. M'għandix grazzja miegħek Iz-Zekzieka, it-pasku li taqlalek kull difett. Jew dritta ma timxix, jew għandek it-tikmix, li f'ki weħida biss ħadmu perfett. Ma tkunx wara l-persjana, tkun fuq tal-aċizzuntir. Tajt fuq dik qasqas fuq l-oħra, u taf kif li nsab kunċett pulzir. Teda kun taf fuq in-nies. Għax laqwa li tmur il-quddis. Dik Marija Iz-Zekzieka, tilha islaleb ta' kulħadd. Kollox, kulħadd intaf titkaża, ir-raġun tagħha u t-torma jkollha qatt. Teda tkun taf fuq in-nies. Ir-raġun tagħha u t-torma jkollha qatt. Ir-raġun tagħha u t-torma jkollha qatt.